Il-bidu ta' din il-ġimgħa bdiet b'konfużjoni barra l-biċċerija tal-Marsa, hekk kif numru kbir ta' produtturi kif jagħmlu kull nhar ta' tnejn marru bit-trakkijiet ippakkjati b'madwar 700 majjal għall-qatla. Iżda wara stennija ta' 6 sigħat, il-produtturi ġew infurmati li għat-tieni darba f'inqas minn xahar kienu żviluppaw ħsarat fil-makkinarju tal-qatla tal-majjali. Għalhekk il-proċess tal-qatla li jsir biss darbtejn fil-ġimgħa kellu jitwaqqaf. Il-Kooperattiva tal-Produtturi tal-Majjali kritikat il-fatt li għalkemm l-amministrazzjoni tal-biċċerija kienet ilha jiem taf li hemm ħsarat fl-apparat li jisterilizza skieken tal-qatla, il-produtturi tal-majjali tħallew fil-għama. Ġejna bil-ħnieżer, ma informawnix li hemm il-ħsara, hemm ġewwa u ħallewna nabbu l-ħnieżer. Aħna x'kien nabbu miqtajja differenti, allura ħnieżer ħajjiġġieldu flimkien, aħna niġuwaw suppost indaħluhom u noqtlu. Issa jekk ma kienx il-qatl li għaddejja, issa nċemplu minn hawnhekk u jgħidulna isma' nabbux għalissa, issa nċemplu l-kom iżjed tard biex nabbu. M'għamluwix. U sa dal-ħin għadhom 3 sigħat wara għadhom m'għamluwix li jċemplu għall-inqas għadhom ġejjin il-bdew. Djoni Abela qal il-One News li numru ta' majjali spiċċaw mietu fit-trakkijiet tal-produtturi bi spejjeż li laħqu aktar minn 200 euro għal kull majjal. Spjega li kull majjal li jmut barra l-biċċerija irid jinħaraq fl-inċineraturi bi spiża addizzjonali għal produtturi ta' 15 euro fuq kull majjal. F'kien minnhom l-awtoritajiet tal-biċċerija ta' ordni lil produtturi biex jieħdu lura l-majjali fl-irtsijiet tagħhom. Ordni li fi kliem il-Korporattiva tal-Produtturi tal-Majjali tmur direttament kontra d-direttiva tal-Unjoni Ewropea li tgħid li minħabba raġunijiet ta' iġene hekk kif ħanżir joħroġ mir-razzett dan ma jkun jista' għall-ebda raġuni jittieħed lura. Once li ħareġ mill-farm ma nistax narġa' nidħol bih il-farm minħabba fil-farm. Issa qed jgħidulna biex niksru li jiġu nibagħtuhom lura. Jiena ma nistax nifhimha din. Ma nistax nifhimha. One News huwa infurmat li l-permess meħtieġ mill-pulizija biex il-produtturi jagħmlu l-vjaġġ lura bil-majjali lejn ir-razzett tagħhom baqa' ma nħareġ.